Fl-eluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela tenna li dan il-Gvern u wieħed li hu id-deċiżjonijiet favur il-ġid tal-Maltin u l-Awċin. Fost dawn id-deċiżjonijiet hemm dik li l-Gvern immexxi minnu jassigura li pajjiżna ikollu linja nazzjonali tal-ajru. Dan huwa Gvern illi ma jiddejjaqx jieħu d-deċiżjonijiet. Deċiżjonijiet li huma tajbin għallum u li joliedna igawdu minnhom għada wkoll. U l-Malta illi il-kol kemm aħna rridu għal uliedna, rridu issa infassluha flimkien il-ħin kollu. Ta' kuljum irrid nibqa' nisma' minn għandkom kif qed nagħmel l-aspirazzjonijiet tagħkom. Il-mexxej Laburista tenna li d-deċiżjonijiet min-naħa tal-Gvern ma jistgħux isiru jekk ma jkollux partit b'saħħtu warajh. Hawn anke rimarka l-importanza li l-Partit Laburista fil-Gvern li jisma' man-nies u jaġixxi. Kellimtuni wkoll dal-aħħar fuq il-prezzijiet tal-mediċini. Tellaqt mill-ewwel proċess mal-awtoritajiet tagħna biex isir skrutinju fuq dak li qed jiġri u jimbuttaw għar-reviżjoni l-isfel ta' ċertu prezzijiet. Inħares il-qudiem illi fil-ġimgħat li ġejjin inkun f'pożizzjoni li nħabbru reviżjoni l-isfel fil-prezz ta' numru ta' mediċini. Min-naħa l-oħra il-Prim Ministru tenna li l-Partit Nazzjonalista bil-kontra tal-Gvern jibqa' bl-istess riċetta dik li jixħed il-piżijiet fuq in-nies. Lil dawn iżda ngħidilhom li aktar ma jiżdiedu l-attakki, aktar tissaħħaħ fija r-rieda li wettaq b'mod dejjem aqwa il-mandat li intom fdajtuni bih. Aħna ffukati fuq kif se nibqgħu ntejbu lil dan il-pajjiż. Bil-kontra tal-oppożizzjoni, il-Prim Ministru sostna li l-Gvern Laburista se jkompli blajnuna favur il-familji u n-negozji. Għataw qalbhom minn issa aħseb wara kieku xi ħadd kellu jafdhom imexxu. Ara jien kull fejn nista' ngħinkom ma se naqta' qalbi qatt u se nibqa' warajkom ngħinkom b'qalbi u b'saħħti kollha. Dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali f'Ġunju li ġej, il-Prim Ministru tenna li kull tellieqa tibda xejn b'xejn u l-fiduċja rridu u naħdmu għaliha kuljum. Intqal il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm biex jipprova jimmina l-pajjiżna. Eżempju ċar ta' dan hemm dak li ġara qabel il-laqgħa tal-Mednajn li saret f'pajjiżna fejn batu ittri kollha allegazzjonijiet għax ma ħamlux li kienu ġejjin daqshekk mexxejja. Il-Prim Ministru tenna li l-pajjiż irid jieħu deċiżjonijiet skont dak li jeħtieġu l-ħafna u mhux tal-ftit u hawnhekk semma li l-Gvern se jniedi riforma li l-enfasi tagħha tkun li f'pajjiżna jiġu biss ħaddiema ta' kwalità li jagħmlu ġieħ lil pajjiżna. Ejja ħanibqgħu nippremjaw il-bżulija, ejja ħanibqgħu nippremjaw il-ġid, nippremjaw lil min irid isaħħaħ u jtejjeb il-komunità. Ngħinu lil min hu l-aktar fil-bżonn, inkomplu nsaħħu l-ekonomija tagħna biex tibqa' aktar sostenibbli fit-tul, nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna, nieħdu ħsieb is-sigurtà ta' pajjiżna għax hekk nilħqu il-livell li jmiss. Din hija l-viżjoni tiegħi, din il-viżjoni tagħna għal 10 snin li ġejjin. 10 snin oħra ta' ħidma u suċċessi flimkien ejja ħalli nibqgħu insaħħu Malta tagħna. Grazzi.